Għalim il-ktib tal-Atti tal-Apostoli. Għal-ħabta ta' dak-iżmi, il-Sultan Erodi għataħħa li jaħba ta' xuħut mihdan il-Knisja. Għatel il-ġarru, Xuġwani, bis-sejf. Imbagħad, billi ra li din il-ħaġa oġbot lill-lut, għataħħa li jaħba til-Pietru kollu. Dan kien fiem l-azmi. Meta arrestah u tafgħu l-ħabs, Ieta sammijaw erba ditta soldati
طيار بقول وحده بالخسيب لورا ليت رسقوا قدام البوب بيترو مالا كنا نستار في الحبس بلا صبيا فلستس في الكنيسة كانت قادة تطلب اللالة عالية بالهجة في الليل ستس تقابل ما يرودي كان يخرج بيترو دان كان ريقت بين زوج سلطات مربوط بزوج كتاني وقت الشيء السيسة كانوا واسا مع البيت الحبس في دقة واحدة جيهم أنجو هالموني وضعوا للدم الكامل لانجو تالي بيترو دقة فوق جنبه أيمو وقلبه أو ملاي الكتاير وقعوا من مايدير انباك لانجو قلبه دور المنطار ميك ويمشي ورايا بيترو هاليج ومشى ورايا بلا ما انتبه لذاك لجنئية يجري برمت ستالانجلو كنت السبب خاسب لكينة شوفان قدو لو الاس والتين واحدة وقل ووصلوا دين البيت تالهديد لكن يعطيها البيت ودعنا انفتح واحدة خارجوا ومشيوا طولتري فدقة واحدة لانجلو تلع مهديد انبات بيترو جفتير وقال السعيق نندوم احدى بالهاب للمولاي بات لانجو تيو وخلصني مني تارودي ومن دا كله للنود كانوا قديم يستنى ونيسير الكلمة المولاي داو قليب زوم المولاي لانجو تيو يحلصو كل هين بيرك المولاي تفخير دنيا فوق بالملاي تفتح الروح يسمعوا الفايرين ويفرقوا كبروا الملاي ميال ونولوا اسمه فلمكين ين فتشت الملاي وجبني ومن كل بزع الاسد خالصوا ليه وتدوا بالفعل ووجكم ما يستيش دان الفقاية سيح المولاي وسمع ومدوية كل تياو خدس لانجو تا المولاي يامار ما توداو كليب زومن ويهلسو دو وطراو كمو طايب المولاي خين البنيلة ميس كان فيه Għare mittin li t-ratta San Paolo Apostlu l-Timotio. Aziz, jina n-Italija, demmi ġab xerrib sakrifiċi, u zmini t-lukti għaj wasal. Abad t-taqbida t-tajba, temmejt il-ġirja, xalist il-fidi. Mil-bqija, emmer fuqa għalija il-kuruna tal-ġustizja. Li bija f'dak il-lum, għallas nil-mani, li mħallef ġust. U mhux li biss, imma wkoll lil dawn kollha li jkunu wexxu bix-xewqa tad-dehra tiegħi. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tix-xandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħu. Hekk jien iħlist minn ħalq minnhom. Il-mulej jeħlisni minn kull din u jħarisni sa ma nasal fis-salqa tiegħu tas-sema. Gloria lilu għal dejjem ta' dejjem. الكلمة المولية
Il mulei manco. Mi ha colpo. Arriva da Magello, scusa Matteo. Da che smima da wasto finhawi da cesaria da Filippo. Gesù sa sa il discipolo di noi, alle donne. E nes, mi niente le ome del nita. Uomo a vece boh. Se ho Giovanni Battista, ora in linea, ora in Geremia, io ho il profeti. E ma entro, mi tento lì in stasio. O abbiamo scoperto a lui, il Messia, ben all'Alai. O Gesù dice a lui, che ne è giù in giola. A ci vuole spedendo a demola la moritana, e ma Messia non lo fa smauete. O io ne è la cliente Pietro, o fuori del blata io non è più il che sia a te. O si è data all'inferno. Ma è buio. Viene una tecla in fede da sacca da smomento. O colma torbot fuglart, e colma torbot fismawit. O colma torbot fuglart, e colma no fismawit. In calma. Għat li kont qiegħed naqra l-Vanġelu kienu qed jinfetħu l-bibiena. U allura qed ma nistax ma nħallix l-ewwel qari. L-att tal-Apostli kapitlu 12 fejn il-Knisja tagħżel. Propju dan il-qari fejn fil-ġurnata kien ilu ħafna Pietru il-ħabs. Jgħidinna l-Knisja kollha kienet titlob bieħċara kellna bżonn li t-talb tagħna jkun dak it-tarb li kienet titlob dak iż-żmien il-Knisja għal Pietru. U mulej jibgħat l-anġlu tiegħu, il-messaġġ tiegħu l-għajnuna għal Pietru. Kemm joqtuni il-frażijiet li tintuża f'din id-deskrizzjoni. Dak il-lejl it-lama il-preżenza tal-Anġlu, il-preżenza tal-mibgħut ta' Ġesù id-dija. Għax fejn hemm l-imgħallem jista' jkun hemm il-lam. Kif jgħid issa l-mista. Anke jekk nimxi ftit mod l-am, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Jtebtebru fuq wiċċu, u malajr,
ninjafdik il-kelma kif semaħ. Kem ftakar fil-klim ta' Ġesù, fil-klim tiegħu stess, u dieħel fit-tempju biex jitlob jintaqa' ma' dak il-bniedem ma jistax jimxi. Fid-dawdiet mandiet ma' f'isem Ġesù Kristu huma qabad frexek u jimxi. U l-iktar jgħin li kien marbut bihom, Pietru, jinħallu u jaqbalat. Jista' xi ħadd jorbot l-idejn tal-mibgħut ta' Ġesù. Kemm għandna bżonn niftakru dawn l-espressjonijiet qawwija. U jgħidu biex jitfall immantar fuq. Min jafu fejn għandu hekk? Il-mantar tal-protezzjoni li għandu jkun qed jitfa' fuq il-Mażun, fuq Pietru, il-blat li waqa' fuq għall-Knisja. U jibdew jgħaddejjin minn qassa għall-oħra u jasal qudiem il-bieb tal-ħadid u jinfetaħ waħdu. U wara ftit għax hija esperjenza li l-mulej idaħlek fiha, Pietru jiġu f'sensija u jifhem dak kollu li kien qed jiġi. Ma kienx il-moment tal-martirju tiegħu, kien moment ieħor. Imma Ġesù qed ixxi kollox. U forsi jew hekk nagħmel mistoqsija lili nnifsi, imma jiena nemmen li dak kollu li jiena għaddej minnu. Forsi l-persekuzzjoni, forsi l-firdiet, forsi l-familja ma tifhimniex. Nemmen li qed imexxi kollox. Kien jemmena. Bħal ma kien jemmena Pawlu għandna dawn it-tliet biex ngħidu hekk l-ewwel sentenza tal-lettra lil Timotju li għandna kemm smajna llum. Tindika ma l-ewwel missjoni partikolari ta' San Pawlu. Tqabad it-taqbida t-tajba. Iva, titqabad. Imma f'ħajtek hemm żewġ kategorijiet ta' taqbidiet. Waħda t-tajba dik tal-Imanja u waħda tad-dinja dik li mhijiex tiegħu. Il-maġġoranza ta' n-nies nitħabtu nitqabdu għall-flus għall-ġid ta' dak kollu li ta' din id-dinja. Imma Pawlu qed jgħidilna tqabad it-taqbida t-tajba. It-taqbida tal-imgħallem. Biex nagħmel dejjem li ritu. Biex imbaxxi rasi mar-rieda tiegħu. Biex nuss ir-rieda tiegħu. Biex nemmen li dak li jiena nitlob fit-talba tal-missiena jkun li trid int din għandha tkun it-taqbida tiegħu. It-taqbida tajba. Temmejt il-ġirja. Il-ġibja tiegħi. Temmelt. Dak li kelli nagħmel, għamiltu. Għamiltu b'ħeġġa, għamiltu b'impenn, għamiltu b'taqbida, għamiltu. Dak temmejt. Temmejt il-ġibja. U min jaf il-Pawlu sewwa jindona li ma kienx minuta kwiet. Jara kif jagħmel biex iwassal. Biex jitka, biex jixanda, biex jifejja, biex jifħeċet. Ħarist il-fidi. Ħarista
mhux biss sexta imma ħaristha. Din il-ġawra, dan it-talent enormi li għafda li fidejja, jiena ħaristu, ħarist il-fidi tal-Knisja, kemm għandna bżonn aħna l-kol dawn it-tliet biex jgħidu hekk, espressjonijiet li San Pawl qed juża u l-Knisja tagħha, mill-ittra ta' Timoti biex tinqara proprju fil-festa tiegħu ta' San Pietru. Ħarist il-fidi. Il-fidi tat-tagħlim, il-fidi tal-għerf, il-fidi tal-kmandamenti, it-tagħlim u l-fidi tas-sagramenti li bħalissa ġejna biex niċċelebraw l-aqwa sagrament, is-sagrament tal-Okaristija. Imma Pawlu ma jafx dan. Imbagħad jitkellem fuq it-tama tiegħu, il-premju tiegħu. Mill-bqija hemm marfu' għalija il-kuruna tal-ġustizzja. Dik il-kuruna li mhux dejjem niftakru. Dik il-kuruna li għal kull wieħed u waħda minna li qed idawm hekk imnejjem hemm minnha biex bisimla biex nagħtuha. Nistgħu naħduha dik il-kuruna u tista' tibqa' hemmhekk fuq l-ixkaffa għal eternità għax ma nkunux ħadd. Pawlu kien tant josta fil-moment, kien jaf li tbatija kollha taqbida li kien qiegħed għaddej minn ġurnata u l-oħra, minn jiema l-oħra mill-persekuzzjonijiet fuq waħda mill-ittri, issa mill-persekuzzjonijiet ta' dak kollu li kien għadda minnha. Ma li kien qed iddejjed tama il-kuruna tal-ġustizzja li lesta għal kull wieħed. Dan nistgħu pilastri tal-Knisja. Għandhom ikunu il-mudell tal-Knisja. Pietru bil-karattru kollu tiegħu. Dak il-klim tal-Vanġelu tant qawwi. Pietru. U jiena nibni l-blata, jiena nibni l-Knisja tiegħi fuq din il-blata, fuq din il-fidi. Il-bibien tal-infern ma jilbuwiex. U jiena nagħtik l-infeta. Tas-saltna tas-smawiet. U dak li torbod fuq l-art. Ikun marbut. Dak li dħol ikun maħla x'qawwa seta xi grazzi seħ hija uti nos dak li qed niċċelebraw lehom qed niċċelebraw il-qawwa tal-fidi li għaddejna dawn iż-żewġ pilastri tal-Knisja. Nixtieq li f'dan il-moment insegnaw ikunu magħna. Nsejħilhom biex ikunu magħna dak l-ispirtu dik il-ħaġa biex nħossu l-fidi tagħna, biex nakkwistaw dik il-korona li tlestiet. Thank you.
li torbu għal-fidi. Biex naħarsu, biex naħsu. Li torbu għal-knisi. Xtissan, titqaddes. Li torbu biex neħxu s-sakram. Tolbu biex ma nibżawx. Qudiem il-bibien magħluha. Qudiem il-ktajjer li jobtu ngħidejna. Qudiem l-ajjar tal-popla. Nitolbu biex nisu. Slima lik, Marija, bi grazzja bu dija l-mulej miħak. Mbir kajn t-fost n-nis. Mbirak l-frot ta' ġuftija ġesu. Adisa, Marija, umal. T-lopalina li t-imbin. Issa u fissija. Tanna u ġala. Amen. Atli, u mobilu jifba. Namlu l-ist Marija. Jina nemmen falawijet jibissili jista kollox naħala jista mawlaħet da kollu li jieti u daħk li ma jidhux f'murej weħe ġesu Kristu iben wahdi li taħna nisa li jibissili għabal kusmin għalla min għalla daw min daw għalla veru min għalla veru imnissa mux mamuga taro għada man nissir u bieħsa kollox nisa li jisma wieta li jina l-bedmin u għal-fidwa taħna Uħanċi s-sabu s-sata tal-Spiritu s-Santu, Marija Vreshti, u s-sarbu mida. S-sarbu għalina bata tal-Ponzio Pilatu mitu li f-mu. U fit-tiret jum għamim fil-Wis kontu l-Kotba Mazza. U tal-essa mordijet fu l-Amin tal-Missi. U għandu jħġajġi bil-Gloria biex jgħamil xaq bil-ħajjin u mejtin. U s-sarbu tiju għamil kħin. U fil-Spiritu s-Santu mulegi għat il-ħajjin. Li ġejmi missi jgħu mal-Bibel. Ma jum weġġa fil-kien mal-missieru mal-libel u li tkellem fuq il-profeti. U f'knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqana li hija waħda l-maħfra tan-nubiet, nistenna nqamhom il-nwiet u l-ħajjar taż-żmien iċ-ċir. Amen. Ngħaddu għall-offertorju minn irid jista' jagħti. Id-donazzjoni tiegħu jitmur għall-bżonnijiet taċ-ċellaħlu ġisu jiena.
Itulbu ħuti sabiex dan is-sakrifiċċji tiegħi tagħkom ikun joġu bil-għadha l-Misir u li jista' kollox. Għamilmu lejli ntar iktar apostli San Pietru San Pawl. Huwa saluti minn dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom mill-isbek. U bl-istess tajt ikonna ngħidulna biex niċċelebraw dan is-sakrifiċċji. Għala għaddeja fil-dini tijak li Kristu s-sida. Il-mulej ma'u? Nerfu għlub nadfu? Nerfu għlub l-mulej. Nisuħaj il-mulej għalata? Sawa bxir għata s-sir mulej nisir għaddi s-salat u dijem li tista kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni ta' għana li dijem u kullu bħin n-rotu l-kħaj. Għaxin ti joġbuk timlina bil-feħ l-apostli tijek San Pietru San Pawl. Pietru, il-mexxej u lini fl-isqalja tal-fidi. Pawl, li għandi nagħrif fit-tfissir tagħha. Wieħed waqgħa fil-knisa tal-bidu mal-fdal ta' Iżrael. Li ħol xeret hemm tiegħu fost il-ġnus. U mexxej u lini fidi li għalija se jaħtilhom. Hekk flimkien wieħed skont il-pjan tiegħu. Ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martir u fil-ġiel id-dinja kollha ta' tiegħu. Għalhekk ma qed isir kollha ta' naġġi nfaħruk u ntellu l-imlajeta. Qaddis, qaddis, qaddis u li għandha tal-użerixtu. Isma' utu l-art mija mill-glorja tiegħek u sanna fl-glorja tas-sewwiet. Bielek minn ġiel fis-semmi mulej. Tilajt mul-kusina. Għaddis għalek li tobbuk dawn l-offert. Il-barka tal-Ispirit. Biex isiru għalina l-ġisem u tem tas-sidna Ġesu Kristu. U meta kien se jingħata biex marrajna bagħad. Għal-ħobs. Til-ħaj, għasa. Dali t-iċin t-iju għu. Uri. Uri għol bittin. Għaxan u għanġissu. Bina t-għalik. Ekku kol wara li kdaħal kħanċ. Reġaħat il-ħaj. Tali t-iċin li t-juqa. Udu. Wixħu li l-bakka. Zdanu għal kħanċ da dummu. Tantaħat iġdi li jubati. Iddemi xerri tal-inkom għal-uf. Għal-maħfra tal-mubiet. Thank you.
tindilaħġ għal-il-lieħ ta' t-tidjeku. Dan il-istiħ kan fidi tħali unħabħu mortiħek unċandu għal-feħ għal-għint stennew għal-għek għahna namlu dan tifgħida tal-mewdu għal-għamin ta' sijin. Nofru l-ek murel fumstan ħajja u l-kanċi la salvazzjoni. Rodu l-ek ħajta li joġbar t-ħana u d-dimen biex n-dub. Bicċu kontana li tolbi l-Ispiritu Santu li jaqqadna bġisem l-Ejt, li jenna li nimdu sen bġisem u d-dien ta' Kristu. Ftakar murel fi knisja tijek imxerda ma' dinja kħal. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Francesco. Francesco f'għana ċans li s-Kof Joseph Latino, s-Kof Tema, s-Saċerdoti kol-Latino. Ftakar u konfut na li raħli biet għama ta' għamin, ftakar f'l-imkien kolla, u karda xoftina. Daħħalu mħutimek fid-dar ta' s-Saċerdoti. Xena li jena l-kol li tobbuku għatina kollu għir ta' għir ta' għir. Kimki ma Marija għveġni l-mazz u ma l-għu. San Giuseppe ma Rustafa. Ma San Pietro, San Paolo. U għaddisim protettu l-għu kallata. Di jieġi l-biberija tijek sa mobili tal-dini. Għamele ma l-għu me fakku għum sa t-għuk. Gesù Kristi. Bi Kristi. Ma Kristi. Fej Krist. Inna tal-ila għala b-sini t-istabax. Mkiema l-Ispiritu Sant. Uġiħu glorja. Għal-dajem, għal-dajem. U fl-imkien jitombu t-tarba li għadem għadu su stess. T-tarba għal-missu. Sien, jiet fissma wiet. Jiet għal-dessis. Tiġi Sant naħt. Għu li t-ħetijed li fussan, ebda f-raħt, obsta ta' għu, għatina għu, għafrinna għu bieċna, għamma naqfu għu għat li għalina, għadda għanix bieċiġi, t-deħ l-isna għu t-deħ. Eħ l-isna għu t-għu għu li għu kundenu, għatina fit-tjuba għu li għatija għu bħaġu f-sbin, bċin għu għu f-sanijen u t-għant, xar samin għu li għu għu Aħna li nistenni u nintamma. Il-ħedu u l-miċi, s-salvatu u taħna, ġesu Kristu. U li ġesu Kristu li jtila posti tija din għabini komislim, natin komislim tija, tħaris li nubietna. Iżda ħaris li nifinti tal-Knisja tijak. Għatija simulata li jtetrit fija, li teħiġu s-salta. Għaddejem tal-ejem. Il-baċi. Tell me, Għadinit għallina bħuġisabu għattijak, maħtkomx ta' kunna l-nalija. Iżda fejnina t-jirk t-kunna l-nalija, għasimu f-fajħa. Bħuġisabu. Dan bħuġisabu. Mulej ma jistorijx li t-tfuqa ta' s-safti. Zdejt kalla għata. Urejt kalla f-fuqa. Mulej ma jistorijx li t-tfuqa ta' s-safti. Zdejt kalla għata. Urejt
Ma ma jistru jisru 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 L-lum għatja nisimu l-kelma l-ġisim l-rist. Nistfar. Dik l-kelma tat-għawja. Amen. Thank you.
Bitu għan il-ġismu, inti l-Messija, bidha l-ħajja, u ġismu jiġbru, inti Pietru, fuq din il-bilad, jiena nibni il-Knisja.
Dan huma l-avviżi kemm ta' deġima u ħana niftakar xi huwa t-terġima ta' wara. Għada ġima nkomu fuq television xejk fit-tmina u nfsu program ġisu jiena nafta fik. Minn nhar is-sitt li ġej ħa nibdew nagħtu bidu fejn kuma qegħdin niċċelebraw il-qudiesa fil-pjazza tal-Maqluba qudiem il-Kappella ta' San Matteo il-Grandi. Il-qudiesa tkun fit-tminja neqsin kwart. Peress li dak iż-żmien ikun tfejn dak il-weekend ta' dwar il-weekend ukoll tal-festa, ma f'dak il-ħinijiet suppost ma jkunx hemm nhar li kemm nieħ fit-tminja neqsin kwart. Importanti dawk li ġejjin jiġu min-naħar ta' wiet iż-żuriq imorru quddiem. Ħaġar qim, tajjeb, hemm triq żgħira minn ħaġar qim, ġifier minn triq żuri tibqa' tiela, jisimha ħaġar qim eżatt kif naslu fuq xellug ħaġar qim, fuq in-naħa tal-lemin hemm triq żgħira, triq li tgħaddi għall-Maqluba eżatt. U hemmhekk meta tagħdu minn hemmhekk tiffrankaw il-linkwiet kollu tal-festa. Mela issa li ġej fit-tminja ma' sigwar. Is-sitta qabel ta' wara wkoll se jgħin nagħmlu l-quddies. Fit-tminja fis-seba u nofs mingħalija. Tajjeb, dawn kollha li ġejjin ma jkunx hemm il-festa li fi tista' tiġu mod normali. Il-ħadd niġu nkunu hawnhekk il-fil issa il-ħadd li ġej inkunu hawnhekk fil-qudiesa fis-seba u kwart. Il-ġimgħa ta' wara flok l-erba' ħad tkun it-tlieta inkunu l-arendi fis-seba nofs il-qudiesa wara adorazzjoni. Il-ħamis tkun lejliet li huwa l-ġimgħa tax-xahar u għalhekk nintaqgħu fl-10 fid-disa' nofs ta' filgħaxija ta' fil-Knisja fl-10 il-qudiesa ta' din lejl fil-11 sa' nofs il-lejl adorazzjoni f'nofs il-lejl nerġa' tinħroġ il-qudiesa. Nitgħu. Issa li għandna qawwa ġdida dan is-sagrament tolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja, qed li nitwettqu dejjem fil-mħabba tiegħek, nżommu s-sieħ għad waħda u waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-apostli. Li Kristu sinna il-mulej magħkom għax irrasla ġibu l-barka tagħna, iberikkom alla li jista' kollu xi jsir u l-iben u l-Ispiritu Santu. Morwejx fil-baġi Kristu. Moment żgħir.
Uġesu għal-Kristija, kun inti l-ferħ u l-ena taħjtikom. Ninaħad f'dan moment mal-qaddisijiet tal-Knisja, mal-Apostli, ma' San Pietru u San Pawl. U int, Pietru, fuq din il-glata jiena nemmi il-Knisja tiegħi. Kompli bnejha mulej ġisa. Kompli urrija plata li ma jċallaħat. U l-bibien tal-infern ma jilqwiex. Jista jaħseb Satana li qed jieħodlu l-Knisja. Imma l-Knisja. L-Knisja veħra ta' Ġesu. Dik ma jgħodilu ħadd. Nagħtik l-infitaħ tas-saltna tas-sma. L-infieta sas-sagramenti, l-infieta għal-kelma, għall-erf, tal. Dewwa għandna mulej Ġesu dawk l-infieta. Għax hemm huwa post kif jgħidilna San Pawl, intom pajsana tas-sema pajjiżkom. Dak li torbtu fuq l-art kum marbut f'smawiet. Kum marbut fuq l-art, dak l-orb torbt. Kum marbut f'smawiet u fuq l-art. Dik is-sedr. Dik il-qawwa. Dik is-sedr tiegħek mhumej. Dan tiegħek. Lill-apostli. Il-Knisja. Għalina f'dan il-moment li nagħtu għall-qaddisijiet tas-sa ma' San Pietru u San Pawl. U jagħmel hawnhekk dik il-fidi, dik il-qdusija tagħhom. Nidħol. U għalla li f'dan is-sagrament ja ħaġa. Ħallitina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għadina nitolbuk li nħibu l-misteru tal-ġisa kontenu tiegħek. Qed nħossu fina bla qiegħda dak li rebħiet ilna l-figwa tiegħek li tgħix is-santa għall-ejjem ta' dejjem. Thank you.
Bélek Jesu Krisztu, való hallam felő néken. Bélek leszent a Jesu. Bélek al álban átszatja. Bélek ittán az isti. Bélek Jesu Krisztu, szint szakramentál ártá. Bélek le Spiritu Santu, paraklit. Bélek al mi Romana Maria Santis. Bélek al álcam a balátom a Csicionitá. Bélek itt lóg le Vistába feszem. Bírek Szent Maria Vajsnikova, Bírek Szent József Pálusztus Szentak, Bírek Anna Franzsák Pátisszín Mikolatja, Fahrul Mulén Tomis Muszkolja, Az Bíra YouTube-i Tumána, Glória Limiszi, Ule Lebe, Ule Espíritu Santo, Sabe que é bom, nem beira, né?